Fil-konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista permezz tat-tim ekonomiku tiegħu ippreżenta l-mudell ekonomiku għar-roadmap li se jimplementa fil-5 snin li ġejjin. Mudell ekonomiku bbażat fuq figuri Ewropej għabbażi ta' rapporti tal-Unjoni Ewropea, tal-Kummissjoni Ewropea u tal-Fond Monetarju Internazzjonali. Let's put things straight. Mhux il-Partit Nazzjonalista ħareġ b'setta figuri u l-Partit Laburista qed joħroġ b'sett ieħor, mhix hekk il-kwestjoni. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ b'setta figuri li qed jgħid li kkalkulhom internamentu, aħna qed noħorġu b'setta figuri tal-Unjoni Ewropea u tal-IMF bħala bażi. Dik hija kruċjali. Jifieri dak li qegħdin ngħidu, l-assumptions kollha illi qegħdin nagħmlu aħna mhux qegħdin ngħidu li għamilnihom internament, imma qed nibbażaw ruħna fuq rapporti tal-Unjoni Ewropea, fuq rapporti perjodiċi tal-Kummissjoni Ewropea u fuq projections tal-IMF. In-nefqa roadmap realistika tal-Partit Laburista l-5 snin li ġejjin hija ta' 732 miljun euro. Id-deficit huwa mirat li minn 2.3% jinżel għal 2% fl-2014 biex imbagħad sal-2017 jasal għal 0.5%, waqt li d-dejn minn 74 miljun jitnaqqas għal 65.1 fl-2017. Matul il-konferenza ġie spjegat kif differenza minn roadmap realistika li qed jipproponi l-Partit Laburista, il-programm ta' wedi tal-Gvern se jiġi jiswa 1.1 biljuni. Programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista total cost 1.1 billion illi mhux ħajġu mitkabbir ekonomiku għax mhux realistiku dak it-tkabbir ekonomiku illi qed jgħidu ħajspiċċaw jiġu jew jifqgħu il-kaxxa jew inkella jridu jdaħlu taxxi ġodda, jew inkella programm realistiku, roadmap b'20 priorità, ikkostjat għal 732 miljun illi tiflaħhom l-ekonomija tagħna li qegħdin fuq bażi realistika u li jistgħu jiġu minn tkabbir ekonomiku illi jista' jiġi ġenerat u li dak il-proposti stess ħatkun qed tiġġenera. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ma jridx imur għall-politika tal-irkanti għaliex l-importanti mhuwiex min jonfoq l-iktar iżda min jonfoq l-aħjar. Qal li fl-aħħar snin kull darba li l-Gvern ħareġ b'figuri differenti minn dawk tal-istituzzjonijiet Ewropej, ir-riżulta li l-Gvern immexxi minn Lorenz Gonzi ma kienx korrett. U fis-snin li għaddew taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi u l-Ministru Tonio Fenek kien hemm miri li baqgħu ma ntlaħqux, fosthom dwar it-tkabbir ekonomiku, id-dejn u d-deficit. F'dak li qed jassumi l-Partit Nazzjonalista hemm żbalji fatwali fil-figuri u fl-immudellar ekonomiku minn barra affarijiet oħra li tħallew barra minn dawn il-costings għal Joseph Muscat. Fost oħrajn il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea li l-Gvern mhux qed jagħti każ, iżda li l-Partit Laburista qed jagħtiha importanza anke billi inkludija fil-costings tiegħu. Bil-figuri li ħareġ il-Partit Nazzjonalista mhux se jasal għal dak li qed iwiegħed, fost oħrajn il-weda li jkollu surplus. Sitwazzjoni li se twassal biex jew tiżarma l-kaxxa ta' Malta jew ma jitwettqux il-wedi jew inkella jiżdiedu t-taxxi. Rajtu f'dawn l-aħħar 5 snin u issewna Standard & Poor's fost l-oħrajn dwar is-sitwazzjoni tal-finanzi pubbliċi. Dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista għandu bażi ta' modellar ekonomiku skorretta, jekk biex intenzjoni jew le ma nafux mhux ħanoqogħdu nispekulaw, hija u provajna li hija skorretta u ħatwassal għal problemi finanzjarji kbar għal pajjiżna. Li allura twassal jew ikonna problemi finanzjarji jew inkella jiżdiedu t-taxxi. Il-Partit Nazzjonalista qed jassumi wkoll li se jkun qed jaqta' l-ispiża minn diversi oqsma fosthom il-benefiċċji soċjali mis-saħħa u mill-edukazzjoni. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li għall-familji Maltin u Għawċin din se tkun waħda mill-għażliet kruċjali. Min-naħa tagħna dak li qegħdin nipproponu li huwa pjuttost inqas bħala nefqa minn dak li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista huwa realistiku, jista' jiġi finanzjat minn tkabbir ekonomiku, anzi kull miżura hija ttargetjata sabiex tiżdied u tikber l-ekonomija.
Permezz tar-roadmap tiegħu il-Partit Laburista se jkun qed iħalli spazju ta' 75% l spejjeż oħra, waqt li l-Partit Nazzjonalista diġà kommetta 70% mill-ispiża kapitali. Din mhijiex ġlieda ta'